B'investiment ta' 700,000 euro tlesta l-proġett tal-innovazzjoni tal-binja li se tkun qed isservi bħala l-uffiċċini tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjieg magħruf aħjar bħala Dyer fil-Belt Valletta. Din il-binja se tkun qed tospita wkoll l-impjegati li huma responsabbli mill-amministrazzjoni ta' Tribunal Industrijali. Dawn se jkollhom għad-dispożizzjoni tagħhom kmamar privati u aktar aċċessibbli għal ħaddiema, għal rappreżentanti tal-ħaddiema u għal min iħaddem bilha li jkompli jsaħħaħ l-operat ta' dan it-tribunal. Qabel ma sar dan il-proġett tal-innovazzjoni, l-uffiċċini ma kinux aċċessibbli għal persuni b'diżabilità filwaqt li b'mod kif il-binja kienet strutturata ma kienx joffri l-privatezza meħtieġa biex il-pubbliku jinqeda bl-aħjar mod possibbli. Filwaqt li ringrazzja lid-Direttur Ġenerali ta' Dyer Diane Vella Muscat kif ukoll l-impjegati tad-Dipartiment tal-ħidma tagħhom, is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul ħeġġeġ lill-impjegati u lil min ħaddem biex jibqgħu jagħmlu użu mis-servizzi ta' dan id-dipartiment.